Fi kważi 8 xhur il-kwistjonijiet pendenti minħabba nuqqas ta' dokumentazzjoni li Malta kellha mal-Organizzazzjoni Edukazzjonali, Xjentifika u Kulturali fih dan il-Ġnus Magħquda magħrufa bħala UNESCO huma kważi solvuti. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari tal-Kultura u Gvern Lokali José Herrera. It-titlu tal-Belt Valletta bħala sit ta' Wirt Dinji kien jinsab f'periklu minħabba li kien hemm numru kbir ta' dokumentazzjoni nieqsa mitluba mill-istess UNESCO. Kien hemm probabilità reali illi kieku ma sarx dal-eżerċizzju kollu ma tadala 7 xhur illi stajna ġejna f'ċirkostanza fejn il-Belt Valletta tiġi strakof mill-lista tal-siti li huma patrimonju dinji. Dan in-nuqqas kien kollu ġej minn Gvern Nazzjonalista, gvern li ma tax widen għat-talbiet li sarulu mill-UNESCO biex jippreżenta d-dokumentazzjoni meħtieġa. Is-Segretarju Parlamentari qal li fost il-kwistjonijiet li solvew kien hemm dawk tal-Master Gunners Quarters, is-Saluting Battery, l-estensjoni tal-qrati, il-proġett tad-daħla tal-Belt, iċ-ċaqliq tal-Monti u l-bini qrib is-sit tat-Tempju Megalitiku ta' Ħaġrat fl-Imġar. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera ħabbar li ġie sottomess pjan maniġerjali li se jitressaq quddiem il-Kabinett għall-approvazzjoni, pjan mitlub mill-UNESCO. Monsinjur Giovella Gauci, l-Ambaxxatur ta' Malta għall-UNESCO, ħabbar li għaddejjin fi proċess bilan li l-Ilsien Malti u l-Festa Maltija jingħataw it-titlu ta' Masterpieces of Oral and Intangible World Heritage. Barra minn hekk, tlestit l-applikazzjoni formali biex il-kantilena ta' Pietro Caciaro tkun inkluża fir-Reġistru tal-International Memory of the World. Malta bħalissa għandha 3 postijiet rikonoxxuti bħala wirt storiku. Dawn huma li poġġew ta' Ħalsa Flieni, il-Belt Valletta u t-Tempji Megalitiċi.